Il-ġurnal The Times fl-editorjal tiegħu tal-ġimgħa jisħaq li triq il-qoddim wara l-votazzjoni fil-Parlament dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja hija waħda dik ta' elezzjoni ġenerali malajr kemm jista' jkun. The Times tgħid li wara kollox karozza puncture ma tistax timxi wisq il-qudiem. L-appell ta' The Times wasal wara li fis-sigħat li għaddew kemm il-Partit Laburista u kif ukoll l-Alternattiva Demokratika flimkien ma' numru kbir ta' opinjonisti iddikjaraw li triq il-qudiem wara li l-Gvern telef il-maġġoranza hija elezzjoni ġenerali. Fl-editorjal tagħha The Times tisħaq li l-Gvern huwa ħafna l-bogħod milli jkun f'pożizzjoni fejn jgħid li kollox huwa business as usual. Wara dak li ġara fil-Parlament iktar ma l-elettori jintalbu jagħtu l-verdett tagħhom malajr f'elezzjoni ġenerali iktar ikun aħjar għal kulħadd, tisħaq The Times. Min-naħa tagħha The Malta Independent fl-editorjal tagħha tgħid li l-vot tal-bieraħ ħalla toma ħażina b'ħafna persuni, inkluż partitarji nazzjonalisti, b'rashom fuq onqhom jgħidu li l-unika triq il qudiem hija dik li jmorru għall elezzjoni ġenerali. Ħafna jħossu li moralment il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kellu jsejjaħ elezzjoni ġenerali, tisħaq The Malta Independent. Għalhekk tqum ukoll il-mistoqsija jekk moralment il-Prim Ministru hux korrett li jibqa' għaddej, kompli The Malta Independent li konkludiet li l-verità hija li l-Gvern mhux wieħed stabbli. L-Orizzont min-naħa tiegħu fl-editorjal qal li issa li l-vot tal-bieraħ wera illi m'għandux il-maġġoranza fil-Parlament, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma jistax jibqa' jwebbes rasu u jibqa' mkaħħal mal-poter. L-editorjal tal-Orizzont jgħid ukoll illi wara li Lorenz Gonzi nnifsu stqar li s-sitwazzjoni mhix waħda ta' business as usual għandu jmur għall-elezzjoni ġenerali fejn il-poplu jażel gvern sotu stabbli. Kienet biss il-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista Nazzjon l-unika gazzetta illi ma qabbilx li l-pajjiż dal-istadju għandu jmur għall-elezzjoni ġenerali. Al kontrarju, Nazzjon faħret il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tal-iskontija wera prudenza, responsabilità u serjetà.